Footsteps huwa l-isem tal-grupp b'membri li għandhom passjoni lejn is-żfin tal-line dancing u li b'mod volontarju iżda b'imħabba kbira u entużjażmu iżuru ċentri ta' matul il-jum u djar tal-anzjani biex nislulhom tbissima. Joe Mifsud huwa għalliem tal-line dancing u flimkien ma' żeffiena oħra fi żminijiet ta' festi bħall-Milied, Karnival u f'jum l-Omm jorganizzaw żjarat fid-djar tal-Anzjani. Fl-aħħar xhur żaru 9 postijiet fosthom Casa Arkati, Floriana Home u l-Little Sisters of the Poor. Bid-bissima qal li l-anzjani jinqawhom b'ħeġġa kbira sena wara l-oħra u għalih huwa ta' sodisfazzjon li jarahom jifirħu u jgħaddu sija żmien. Il-feedback wieħed kif nispiċċaw erġgħu ejjew, meta se nerġgħu narawkom. Għaliex iżommu happy, jisimgħu mużika sabiħa, mużika country, mużika moderna, mużika antika. U nġalhom jipparteċipaw magħna, anke bniedem bil-wheelchair, noħorġu ħudur fin-nofsu kollha aħna, ġifieri. L-anzjani nfushom jiġdu dak li qalilna l-għalliem tas-żfin. Ejwa, nieħu l-peċejrija, ħafna. Mhux ħanisfel. Qabel imma joġobni, Imma ta' dak l-antik hekk. Mhux għax nisfel ta' ma nisfel, imma nħobbna. Għalila xaġa kbira u sabiħa. Iva nieħdu kost għax noħorġu minn ġol kamra u naqtu l-ħin, nu. Tant huma jfarġu l-aktar minn nies. Ċertament li dawk li tkellmu magħna u oħrajn li kienu medija jisfnu mal-mużika diġà jinsabu ħerqana għaż-żjara li jmiss. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.